Għaddejjin l-aħħar tħejjiet bi preparazzjoni għal konferenza annwali tal-Malta Model United Nations fejn grupp żgħażagħ jiltaqgħu f'konferenza internazzjonali biex jiddiskutu diversi temi attwali fuq medda ta' 3 ijiem. Net News tkellem ma' Nicole Spiteri, membru tal-eżekuttiv responsabbli mir-relazzjonijiet pubbliċi, li spjegat it-tema ta' din is-sena. Il-tema ta' din is-sena ħatkun fuq Ego versus DJ Shape Restoring the Balance. Il-konferenza sa' ssir bej 13 u 15 ta' Settembru. Pada tema żennija biskop li min jipparteċipa bħala delegati ikun jistgħu jiddiskutu issues li huma kurrenti ħafna, pereżempju bħal korruzzjoni, Venezuela crisis, fost affarijiet oħrajn. Il-parteċipanti se jkunu qed jitqassmu f'kumitati differenti li jitkellmu dwar suġġetti bħall-ambjent, l-affarijiet barranin u saħansitra anke il-cryptocurrencies. Il-Malta Model United Nations qed jorganizzaw wkoll qatt ta' sessjonijiet ta' taħriġ li jippreparaw lil parteċipanti Maltin għall-konferenza. Din l-esperjenza unika se tkun qed tagħti l-opportunità lil bosta biex isemgħu leħinhom u jitħarġu fid-diskussjoni ta' temi li jolqtu lid-dinja tagħna. Is-sessjonijiet se jsiru f'postijiet prestiġjużi fosthom fl-Ambaxxata Amerikana u fil-Parlament Malti. Għall-konferenza mistennija jattendu wkoll għexieren ta' parteċipanti minn barra pajjiżna li jgħinu biex id-diskussjoni tkun aktar elaborata u b'idejat li oriġinaw minn pajjiżi differenti.